Irridu nibqgħu naħdmu daqs l-ewwel ġurnata. Enfasizza dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One Radio meta jinsab l-Ingilterra biex qabel Brexit jiltaqa' investituri Ingliżi jurihom li l-kumpaniji tagħhom jaqblilhom ikunu Malta u jimpjegaw lil Maltin. Qatt m'għandna nħallu illi il-poter jew l-uffiċċju tal-gvern jitla' rasna imma naħdmu daqs l-ewwel ġurnata kważi daqs jieħdu qegħdin fl-oppożizzjoni għall-argument illi inkomplu naħdmu għal pajjiż, inkomplu nuru we prove ourselves ġurnata wara l-oħra. Il-Prim Ministru esprima x-xewqa li dan il-perjodu jibqa' mnaqqax fl-istorja ta' pajjiżna bħala l-iktar żmien li qatt kien hawn xogħol. B'reazzjoni għal żewġ tħarriġ tal-opinjoni pubblika f'ġurnali ewlenin tal-ħadd li jurew appoġġ u fiduċja sħiħa fil-gvern immexxi minnu u fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, il-Prim Ministru qal li n-numri ma jagħmlux bih. Aktar mal-appoġġ jkun b'saħħtu, aktar tikber ir-responsabilità fuqi personali u responsabilità fuq it-tim kollu tagħna. Għandna responsabilità massiva. Responsabilità massiva li nkomplu naħdmu għal poplu Malti u Awċi fejn iridu nuru l-apprezzament tagħna mhux billi nieħdu pjaċir bin-numri imma billi impattu b'aktar xogħol. Dwar il-mozzjoni tad-deputat Chris Said aktar kmieni dil-ġimgħa, il-Prim Ministru qal li ġara dak li kien imbassar fejn wara li Adrian Delija ma talabx inkjesta fuq innifsu talbuha ta' madwaru. L-iktar ħaġa rispettabbli li tista' tagħmel f'dan il-mument meta għandek oppożizzjoni maqsuma fl-inqas tliet biċċiet hija illi taqbad u tmur għand il-qorti u titlob li jkun hemm inkjesta fuq l-affarijiet li intqalu fil-konfront tiegħek u li inti għaġġel biex twaqqal livelli fejn setgħu jiġu eżaminati dawn il-punti. Il-mexxej Laburista innota li hemm numru ta' kwistjonijiet oħra fejn għandha taġġixxi l-Oppożizzjoni bħal dwar il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni bil-Gvern għadu qed jistennija tinnomina persuna. Irrifera wkoll għal fatt li uffiċjal pubbliku giddeb lill-eks Ministru Jason Azzopardi dwar din l-iskandalus brabta ma' art fi Spinola. Din hija kwistjoni verament gravi, speċjalment minn min professa il-good governance u ma nafx kemm il-ħaġa oħra. Issa jien naħseb li jekk Dr. Azzopardi mhux lesti jerfa' responsabilità, għandu jkun il-kap tal-oppożizzjoni illi jieħu dan it-test u jieħu passi kontra Dr. Azzopardi. Joseph Muscat saħa li fl-interess tal-poplu Malti u Awċi l-oppożizzjoni għandha turi fejn trid tmur, f'kuntest fejn il-gvern rid jibqa' jmexxi l-pajjiż il-qudiem. Il-mod ta' kif iwettqu l-affarijiet minkejja l-kritika kollha li tista' ssir hemm dik l-imħabba lejn il-pajjiż illi tiggwidana il-ħin kollu li aħna mhux sibna fil-gwadan tal-partiti, sibna biss fil-gwadan tal-pajjiż